F'pajjiżna se jiftaħ settur għall-kiri tal-ajruplani bilan li Malta tistabbilixxi ruħha bħala ġurisdizzjoni serja fejn kumpaniji f'dan il-qasam ikunu jistgħu jibbażaw ruhom. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata fost oħrajn mill-Prim Ministru Robert Abela, twaqfet Aircraft Leasing Malta fih dan Transport Malta sabiex pajjiżna jitfa' siequ f'suq ieħor fil-qasam tal-avjazzjoni. Il-Prim Ministru qal li wara l-pandemija pajjiżna jrid jaħrab jiġri fuq quddiem b'inizjattivi kruċjali bħal din tal-kiri tal-ajruplani. Semma li fis-snin li għaddew pajjiżna attira għexieren ta' kumpaniji fil-qasam tal-avjazzjoni. Dawn ġabu l-investiment u ħadmu l-Maltin u l-Awċin għax kellhom fiduċja f'pajjiżna. Fil-fatt, f'Malta hawn 500 ajruplan irreġistrati u kwart minnhom ġew irreġistrati bejn Jannar u Mejju li għadda. F'kuntest li fid-dinja hawn mal-150 kumpanija u linji tal-ajru li jikru l-ajruplani f'industrija li kapaċi tiġġenera mal-250 biljun euro, Dr. Abela qal li kien jonqos biss li nitlu fis-suq tal-kiri tal-ajruplani. Il-miri tagħna għal dan is-settur huma ambizzjużi iżda realistiċi anke fil-sitwazzjoni li ninsabu bħalija f'dan il-mument u bl-inizjattiva tal-lum pajjiżna qiegħed ikompli jaħdem b'mod dirett biex jiġbed aktar kumpaniji tal-avjazzjoni. Qiegħed jiffoka b'mod partikolari biex juża niċċa ekonomika ġdida li ninsabu fiduċjużi li se tħalli l-frott mixtieq. Fl-istess konferenza tkellem il-Kaptan Charles Patch li jmexxi d-Direttorat tal-Avjazzjoni Ċivili fih dan Transport Malta. Huwa spjega li Aircraft Leasing Malta pajjiżna qed jagħlaq iċ-ċirku u joħloq ekosistema kompluta fis-settur tal-avjazzjoni. Kien wasal iż-żmien li nersqu hemmhekk u wkoll kien hemm domanda aħna din ma ġiex xi ħaġa waqt mis-sema. Kien hemm ħafna kumpaniji li kienu din jitkellmu magħna qalulna għaliex ma tersqux law. Il-Ministru wkoll semma li kien hemm min kienet ifittex ġurisdizzjoni oħrajn biex ma jkollux kollox f'pajjiż wieħed. Qal li pajjiżna huwa utli ferm għal dan is-settur anke fid-dawl tal-fatt li l-prodott Malti huwa wieħed dinamiku. L-industrija tal-avjazzjoni in ġenerali taħdem b'lingwa Ingliża, sistema leġislattiva Ingliża li aħna għandna. Double taxation, it-tassazzjoni tagħna hija tajba, hija kompetittiva ħafna u tixxibaħ ħafna mal-pajjiżi bħall-Irlanda, bħal Singapore u Hong Kong li huma l-competitors main f'dil area. Waqt it-twaqqif ta' Aircraft Leasing Malta, tkellem ukoll il-Ministru għat-Trasport Ian Burge li semma kif pajjiżna beda jħares lejn dan is-settur madwar sentej ilu u stħarreġ il-possibiltajiet tal-qafas leġislattiv anke mas-settur privat. Issa wasalna fil-punt illi ninformaw lill-kumplament tal-kontinenti tad-dinja illi Malta qiegħda fis-suq, Malta tixtieq illi tilqa' fosta investituri u sidien ta' ajruplani illi allura mbagħad jikru lil kumpaniji u terzi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.